Parir żgħir għal min għandu din il-problema li hija vera li fis-sajf jista' jkollok intejjen. L-iskart organiku l-borża meta timtela tista' tpoġġiha ġew il-friża u mbagħad toħroġha inti meta tiġi l-ġabra u hemmhekk il-problema ta' riħa solvejta u lilna ma toħloqilna l-ebda problema. Din hija l-istqarrija li ġabet magħha mhux biss kritika enormi min-nies iżda wkoll inkwiet kbir fost il-Ministri tal-Gvern. Buħut minnhom ma jistgħux jifhmu kif Miriam Dalli qed tibqa' tiddefendi dan il-pjan li ħareġ bih il-kap eżekuttiv tal-Waste Serve. Fil-fatt din l-istqarrija biex impoġġu l-borża tal-iskart fil-freezer ħolqot disgwit enormi fost il-membri tal-Cabinet. B'sorsi ta' Net News ikkonfermaw li hemm minħada qattabla ħabel anke kontra Robert Tabela li ma kienx ċar mill-ewwel u fl-ebda ħin ma kkundanna dan il-pjan li qed isir bil-barka ta' Miriam Dalli sabiex il-Gvern jipprova jtaffi xi ftit mill-kriżi tal-iskart. Iżda n-istess qed jgħidu li din il-proposta li npoġġu ż-żibel fil-friża mhux se solvi xejn mill-problemi preżenti għaliex l-akbar ixxu hija marbuta mal-ġbir tal-iskart illi mhux qed isir b'mod frekwenti min-naħa tal-Gvern bil-kunsilli lokali jispiċċaw jaffaċċjaw il-kritika intortament. Fuq il-medja soċjali kien hemm barax ta' kummenti li kritikaw il-fatt li l-Gvern qed jgħid lill-familji biex ipoġġu l-iskart organiku fil-freezer. Ħafna kienu dawk li juraw it-tħassib tagħhom għal fatt li jekk se jitfgħu l-iskart organiku fil-freezer din mhux se tkun xi ħaġa iġenika peress li l-ikel u l-iskart se jkunu fl-istess post u għalhekk jista' jkun hemm kontaminazzjoni. Ma naqsux ukoll il-kummenti tan-nies dwar iż-żieda fil-popolazzjoni ta' pajjiżna e kif din ukoll qed tikkontribwixxi għaż-żieda ta' skart u nuqqas ta' ndafa madwar Malta u Għawdex. Boħrajn jikkummentaw li l-Gvern missu ħareġ b'soluzzjonijiet aħjar fosthom li l-iskart organiku jinġabar iktar ta' spiss u mhux bil-proposta tal-ifriżar tal-iskart. Iżda jidher li l-Ministru responsabbli mill-iskart Miriam Dalli u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Alison Zerafa Ċivelli mhumiex aġġornati dwar kemm il-darba tinġabar il-borża l-bajda. Dan hekk kif it-tnejn li huma qalu li fl-aħħar xhur żdiedet il-frekwenza tal-ġbir tal-iskart organiku. Iżda dan mhuwiex minnu għaliex fil-verità din il-borża ilha 5 snin sħaħ tinġabar 3 darbiet fil-ġimgħa.